Il-miliet huwa żmien ta' tradizzjoni speċjali għal bosta Maltin li ma' tradizzjonijiet jitfawhom lura fi żmien aktar sempliċi u għalhekk jgħożdu dawn it-tradizzjonijiet. Richard Matrenza huwa fost dawn il-persuni kull sena jarma presepju li huwa maħsub li ilu l-inħadem mal-100 sena ilu. Huwa spjega ma' One News kif dan il-presepju huwa xogħol tal-idejn u beda jitgawda mill-familja ta' martu. Dak naf żgur illi u kalkulat li hu 100 sena, dak ġej mill-familja il-familja tal-mara tiegħi. Jiena b'kollox jiena nafu fuq 70 sena. U tiġa kien qiegħed għandhom meta fil-bidunet kont nafu. Miżawt pasturi u karatteristiċi tradizzjonali Maltin, dan il-presepju jerġa' jieħu l-ħajja kull sena meta b'entużjażmu jiġi armat f'dawn iż-żminijiet. Matrenza jispjega kif għalih dan il-presepju huwa ferm aktar mill-pasturi u l-kaxxa tagħhom. Jiena tradizzjonalist. Jiena dik hija għalija l-presepju. It-tradizzjoni tagħna il-Maltin u rajthom dak it-tip ta' pasturi, mhux dak iż-żbieħ, jiena ngħidulhom tal-oġġieba, il-pasturi tal-oġġieba li meta kont tifel kont tixtrihom bis-solt. Huwa qal kif il-presepju mhux l-unika tradizzjoni li baqgħet miegħu, hekk kif kull sena jżejjen daru bambin tal-ġibs u anke l-kċina tiegħu timtela birwejjaħ ta' ikel tal-miliet. Għal Richard Matrenza u bosta Maltin oħra, il-miliet jibqa' żmien speċjali li ma' żmien iġib miegħu tradizzjonijiet importanti li joħolqu atmosfera ta' paċi. Għalija dak li jfisser jiena, il-miliet fit-tradizzjoni tiegħu huwa li jagħtini pjaċir u sodisfazzjon.